Wara tliet xhur tal-vaganzi tas-sajf, it-tnejn filgħodu, fetħet is-sena skolastika l-ġdida għall-istudenti u l-għalliema, professjonisti u l-learning support assistants fil-kindergarten, fl-iskejjel primarji u sekondarji tal-gvern, tal-knisja u l-iskejjel indipendenti. Kollox madwar 57,700 student u studenta u madwar 8,000 għalliema, LSAs u professjonisti daħlu fl-iskejjel tagħhom u bdew il-ħidma tagħhom mal-istudenti. Kollox it-tnejn filgħodu fetħu 116 ċentru tal-kindergarten, 106 iskejjel primarji u 61 skola sekondarja. Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Dolores Kristina u s-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ u Sport Clyde Puli żaru l-iskola primarja ta' San George bħal Qormi kulleġġ San Inzjazzju. Il-kulleġġ San Inzjazzju jaqgħad l-elementi kollha li wieħed irid jara f'kulleġġ, jiġifieri Child Care Center li jinsab f'din l-iskola, kindergartens u skejjel primarji f'kull raħal u belt li jiffurmaw il-kulleġġ. Hemm ukoll skola sekundarja tas-subien u oħra tal-bniet li hija l-iskola l-ġdida f'tal-ħanda li qed tiżżanżan għall-ewwel darba. Dan il-modell irid jiggarantixxi edukazzjoni ta' kwalità maħsuba biex it-tfal kollha Maltin u Awċin jirnexxu u jkollhom futur isbaħ. Dan ifisser investiment kbir mill-gvern kemm f'dak li hu bini u apparat tat-tagħlim kif ukoll investiment fir-riżorsi umani tal-għalliema tal-LSAs, kindergarten assistants u professjonisti kif ukoll ħaddiema fil-kulleġġi. Dolores Kristina qalet li ftuħ tal-iskejjel mexa tajjeb u ftit li xejn kien hemm problemi. Il-bidu ta' sena ġdida dejjem naturalment ikolna daqsxejn apprensjoni li forsi l-affarijiet ma jmorrux kif nixtiequhom. Din is-sena diġà tkellimt naturalment ma' min imexxi u s'issa ma jidhirx li kien hemm problemi partikolari, kif diġà qed fit-trasport kien hemm rotta waħda ta' ħażebbuġ li mħabba xogħol qed isir fit-toroq it-tfal ma nġabrux mill-ewwel. Jiena bħallum issa nkun qiegħda nitkellem mal-prinċipali kollha tal-kulleġġi biex nara jekk kellhom x'problemi li nistgħu ngħinu fihom, qed jgħidulu wkoll illi għalliema neqsi milli jidher hemm waħda ta' home economics kellna l xi ħadd u ddeċida mod ieħor, imma m'għandix dubju li aktar ma taddi l-ġurnata aktar ikolli data aktar eżatta biex nagħti. Nieħu l-opportunità nirringrazzja li kulħadd li jagħti semu mhux biss fl-ewwel ġurnata skolastika, imma li mur oltre d-dmir tiegħu biex jgħin l-istudenti tagħna. Anke l-għalliema qed iħarsu lejn il-bidu tas-sena skolastika b'fiduċja sħiħa biex iwaslu t-talim lill-istudenti tagħhom. Newsroom tkellem ma' Ruth Grech u Mary Grace Newbold li huma żewġ għalliema żgħażagħ fl-iskola primarja San George bħal Qormi. Ħerqana ħafna biex nibda din l-ewwel sena f'din l-iskola u vera ħerqan jekk nixtieq nagħti dak li naf l-itfal li se nkun qiegħda nagħlem. Tinħares lej bħala sena b'ħafna challenges, però nemmen li ħatkun waħda pożittiva għax l-aħħar mill-aħħar kif tara r-riżultati li jaslu għalihom it-tfal fl-aħħar tas-sena, tgħid li din dan il-proċess li aħna ħnadduhom minnhom huwa kollu pożittiv. It-tfal laqgħuni tajjeb, sa dalwaqt indaħħal it-tfal tiegħi. U looking forward biex nintaqa' magħhom ħafna. Bħalissa għandi tfal tas-sena l-oħra, bħalissa dwejjaq li kolli għax ikunu ħajjitilhom. Imma nemmen li tfal ġejjin minn kinder għal year one diġà bdew jilqgħuni biex naqgħod bis-sigma żejda x'ħad tkun it-teacher tagħhom, imma nemmen li ħa morru tajjeb. L-iskola primarja ta' San George fal-Qormi matul is-sajf sar xogħol ta' titjib inkluż fil-faċilitajiet sportivi. Kollox fis-sajf li għadda sar xogħol f'wieħed u 80 skola biex l-istudenti u l-għalliema sabu ambjent isbaħ u faċilitajiet aħjar. Ħedtet ukoll għall-ewwel darba l-Iskola Nazzjonali tal-Isport fil-Kulleġġ San Benedittu li fija qed jattendu 38 tifel u tifla li minn barra t-talim akademiku normali jkollhom lezzjonijiet speċjalizzati f'xi waħda minn 8 disċiplini sportivi li fija jippromettu.
Tkellimna mas-Segretarju Parlamentari Azzaza u Sport Klajt Puri dwar din l-iskola b'kunċeġġ ġdid ta' tagħlim akademiku u sport. Illum apparti li hija l-ġurnata li fiha jiftħu l-iskejjel kollha, illum tiftaħ l-iskola ġdida tal-ħanda li allura tkompli r-riforma sħiħa fl-edukazzjoni kif qegħdin nagħmluha, immanki tkompli r-riforma permezz ta' speċjalizzazzjoni li din id-darba qegħdin nagħmlu bl-Iskola Nazzjonali tal-Isport. Ovvjament din hija ġurnata storika kemm għall-isport u kemm għall-edukazzjoni għaliex qed tiftaħ il-bib imberaħ għall-opportunitajiet li żgħażagħ tagħna billi jispeċjalizzaw f'dik li hija inklinazzjoni naturali tagħhom. Anke l-istudenti jidher li laqgħu din l-iskola b'entużjażmu kif spjegaw ma' Newsroom l-istudenti Klowien L-ewwel u Samuel Okoh. Jien intażel tal-futbol u jien ħossni ferħana ħafna jidħol f'din l-iskola għax hija opportunità tajba li tkun tħobb l-isports u tkun timpruvja fl-iskola wkoll. Jiena intażilt mill-futbol u kuntent ħafna intażilt fl-iskola u naħseb li fil-futur jiena nkun tajb fl-iskola, kemm fl-iskola u kemm fl-isports. Sadattant fil-jiem li ġejjin se jiftħu s-sena akademika l-ġdida l-Università, l-MCAST, l-ITS u Six Forms. Newsroom jawgura li l-istudenti u l-għalliema kollha sena skolastika mill-aqwa.